Iva Matthew, kif qed naraw hawnhekk warajk tidher inti dilettant sew tal-miliet, meta Mela. dwar l-esperjenzi tiegħek. Kif qed taraw tajjeb, iva, dilettant sewwa tal-miliet. U mhux tal-miliet, biss jiġifieri kull min jafni hawn minħallija jaf li jien dilettant tal-festa sewwa. Jiġifieri daw il-festi, festa tal-miliet, ġimgħa kbira, u l-festa tar-raħal jien dilettant sewwa. Dan li qed taraw warajkom hawnhekk huwa proġett li l-għaddej prattikament 4 snin, kull sena dejjem inżid parti, u s'issa ovvjament wasanna f'dan li qed taraw warajja hawnhekk. Il-highlight ta' dil-faċċata ovvjament huwa li hemm is-sens vera tal-miliet. Għax kif qed taraw iċ-ċentru prinċipali huwa it-Twelid ta' Ġesu Bambin, għandek il-Madonna, San Giuseppe, il-Bambin, imdawwar bl-Anġli, kif ukoll zitta dis-sena hemm ix-xena fil-parti b'isfel tal-Islat Immaġi. Hawn ħafna min jarmaddu id-dwal mal-faċċati, però jien dejjem ħsieb tiegħi kien li jekk nagħmel xi ħaġa nagħmel attrazzjoni, ovvjament hawn id-dar eżatt ma' ġenb il-Knisja, nagħmel attrazzjoni li hija konnessa mal-Knisja. Bħala xogħol jirrikjedi naqa' xogħol mhux ħażin, bħal medin jidhru huma xogħol kollu xogħol impitter bl-idejn. L-ewwel fażi tax-xogħol kienet li l-ewwel ovvjament isir id-disin tax-xogħol u l-grandiment li dak saru mill-ħabib tiegħi Ryan Stivala. U mbagħad qabad lil Joseph Tanti minn Ħażebbux magħruf aħjar bħala l-Boxa biex għamil li xogħol kollu tal-pittura li hemm fuq il-parti tal-presepju kollha. Fejn hemm kollu xogħol ta' dwal huwa kollu xogħol li għamilt jiena. Ovvjament blajnuna wkoll ta' missieri. Dan huwa xogħol li mhuwiex lest għax hemm ħsieb li fis-sena li ġejja inkomplu nżidu xi affarijiet oħra biex ovvjament nagħlqu ix-xena tan-nattività u hemm xi partijiet oħra għalissa ħallhom sorpriża fejn ħajżdied xi xogħol ieħor ukoll. U ovvjament dejjem naraw li dak li jsir bis-sens u li jintoġob ovvjament min-nies. Mir-rispons li kelli tan-nies din is-sena kien rispons sabiħ ħafna għax l-ammont kbir ta' nies li ġew jieħdu ritratti. U li ġew jarawha kien ammont konsiderevoli. Tantu hekk li ħabib tiegħi bċajta għalli kieku kellek iżomm 1 euro ta' kull ritratt li ġew jieħdu għalli kont tifdil ispejjeż. U minn hemmhekk tani idea għax naħseb is-sena d-dieħlek Alla jrid. Jaħseb imur tajjeb għandi f'moħħi li nagħmel xi ħaġa għalan ta' filantropija, ġifieri niġbor xi donations intihom ovvjament il-xi għaqda biex jimbenefikaw minnha. Dak huwa ħsieb issa ovvjament naraw matul is-sena kif jiżvolġi biex hekk fil-każ iwettquh ukoll. Minn hawnhekk nawgura il-komplement tal-festit tajba lil kulħadd u jalla jkollna sena aħjar milli kellna.